Hekk kif tħanna fil-11 il-ġimgħa minn mindu faqqet il-pandemija tal-coronavirus f'pajjiżna, il-każi pożittivi qed ikomplu jiżdiedu. Fl-aħħar 24 siegħa saru numru rekord ta' tests, aktar minn 1700, li minnhom irriżultaw 14 fil-pożittiv. Għalhekk in-numru ta' każi attivi issa jlaħħaq id-90 każ, bit-total tal-każi pożittivi jitlaq għal 546. Dan filwaqt li n-numru ta' persuni li fiequ issa tela għal 450 persuna, fejn fl-aħħar sigħat fiequ 2 persuni oħra. Mill-14 il-każ pożittiv li kellna f'dawn l-aħħar sigħat, 9 minnhom ma kellhom ebda sintomi. 5 huma healthcare workers filwaqt li 2 jaħdmu f'ħanut ta' ikel u stabbiliment kummerċjali rispettivament. F'dawn l-aħħar jiem pajjiżna rażida sostanzjali ta' każi pożittivi ta' ħaddiema fl-isptar Mater Dei. Dan qed iwassal biex numru ta' nies li jkollhom mart ieħor qed jonqsu milli jmorru l-isptar minħabba element ta' biża' li jista' jieħdu dan il-virus. Dwar dan, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat biex in-nies ma jonqsux milli jirrikorru lejn l-isptar. Importanti li n-nies li għandhom bżonn jiġu għall-kura ma jibżawx jiġu l-isptar għaliex aħna mhux il-COVID biss għandna imma għandna marti oħra. Allura rridu nkomplu nieħdu ħsieb saħħitna u fejn hemm bżonn nużaw is-servizzi li qegħdin noffru. Fis-sitwazzjoni delikata li ninsabu fiha bħalissa fejn għal dawn l-aħħar jiem rajna żieda sostanzjali fil-każi pożittivi, il-Professur Gawċi ma kkommettix ruħha dwar il-fatt li fil-jiem li ġejjin mistennew jinfetħu aktar ħwienet. Chairman Gawċi għal darb'oħra reġgħet appellat lill-pubbliku sabiex ikompli jsegwi l-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa biex jitwaqqaf it-tixrid ta' dan il-virus erridi. Huwa importanti li kulħadd għandu jibqa' jieħu l-miżuri ta' prevenzjoni ħalli bekk aħna nkun nistgħu nkomplu nikkontrollaw is-sitwazzjoni u nkomplu nikkontrollaw il-firxa wkoll ta' dan il-virus fil-komunità tagħna. Marija Franca Lanza, Annet News.